wasanna fil-raba parti tat-Tora, fil-raba porzjon tat-Tora tagħna u din il-ġimgħa il-porzjon tat-Tora jisimha Vajera, jiġifieri u der. U qed nitkellmu f'dana il-porzjon f'daw il-paragrafi li għandna fil-fatt qed nistudjaw mit-tib tal-Ġenesi kapitlu 18 vers 1 sa kapitlu 22 vers 24. U f'dana il-rakkont naraw l-Alla jkellem l-Abraham biex jitlaq minn dar missieru u jmur fejn Alla kien se jorih. U qed nitkellmu fuq Abraham, inna nitkellmu fuq issa anki mill-aħħar paraxa tal-ġimgħa l-oħra, u naraw li Abraham kien patriarka, l-iktar patriarka li jiddistingwi ruħu minn fost il-patriarki kollha. Nafu li anke Jaxua jirreferi għal Abraham meta kien qed jitkellem mal-Farizej. Stefnu nafu li jsemmih fid-diskors tiegħu qabel ġie maqtul. Abraham nafu wkoll li jsemma fil-kidbiet messjaniċi wkoll ta' spiss. Aħna fil-kamp messjaniku ludi nirreferu għalih meta nitkellmu fuq il-fidi tagħna. Fil-fatt, aħna li nemmnu falla ta' Abraham, Iżak u ta' Ġakob ngħidu li Abraham huwa missierna fil-fidi. U allura l-mistoqsija li jridu nsaqsu lil nfusna hija x'għandu speċjali Abraham, x'hemm speċjali f'Abraham li jagħmlu eligibbli għal dan it-titlu. Għaliex Alla għażel lilu? Għaliex pereżempju mhux lil Enok. Nafu li Enok kien bniedem ġust, tant li l-kelma tgħidilna Alla ħadu, nafu li Enok tallem il-kelma tiegħu direttament mingħand Adam illi kien jimxi ma' Alla fil-ġnien. Jiġifieri it-tarif fuq minnu Alla u xi jistenna Alla minna, Inok ġabu direttament mingħand Adam li kien irċevih direttament mingħand Alla il-missier. Imma daqstant Inok mhuwiex missier il-fidi tagħna. Għaliex mhux Metusalaħ. Metusalaħ li tant kien ġust il-kelma tgħidilna li Alla stenna li jmut qabel bagħad id-dulluvju fuq din id-dinja. Għaliex pereżempju mhux Noè. Noè nafu li kien kandidat perfett biex jerġa' jibda mill-ġdid il-ħajja fuq din id-dinja. Huwa permezz ta' Noè li l-umanità salvat, li ma kienx għal Noè aħna mhux qegħdin hawn. Għax Noè kien ġust, għax kieku Noè ma kienx ġust, Alla kien jeqirdu mal-kumplament tan-nies kollha li mietu fid-dulluvju. Imma għax Noè kien ġust, Alla salvaħ mal-familja tiegħu għal daqstant permezz ta' Noè u l-familja tiegħu erġajna stejna nibdew inkabru l-umanità fuq wiċċ il-art. Allura nistgħu ngħidu li l-umanità se tkompli għax Noè kien ġust. Għal daqstant, ġust kemm kien ġust Noè, mhuwiex il-fundatur tal-fidi tagħna. U allura nerġgħu nistaqsu. Allura għaliex Abraham x'kellu daqshekk tajjeb biex jikseb daqstant kobor f'għajnejn Alla il-missier. U aħna nafu mill-istejjer minn dak li prova anke jagħmel Abraham kien speċi ta' eroj. Abraham illi ra dinja imħassra, ra dinja imwera, dinja li kienet mimlija ħażen u imma xtaq li jirranġa. Fil-fatt, Abraham kellu dik li aħna fil-kamp messjaniku Ebrajku nirreferu għalija bħala il-viżjoni tikun olam. Ġifieri xtaq li jirrestawra id-dinja, dik li tfisser tikun olam. Xtaq li jirrestawra id-dinja, ra dinja imħassra u xtaq li jirranġa. U biex jirnexxi f'din il-viżjoni għal Abraham Alla rrid li jiġi l-ewwel f'kollox. Jiġifieri biex Abraham seta jirranġa din id-dinja, rrid jagħmel dak kollu li jagħti glorja lil Alla u mhux glorja lilu. Kontrarju ta' ħafna nies illum. U għalhekk qed naraw id-dinja qiegħda fis-sitwazzjoni li qiegħda. Għaliex qed naraw nies li jridu jakkwistaw glorja għalihom. Dak li jagħmlu n-nies tad-dinja jridu li jakkwistaw isem għalihom u mhux biex jagħtu glorja lil Alla.
Per eżempju, nafu ħafna li jipprovaw jixtiequ x-xewqa tagħhom hija li jiskopru dik li aħna nsejħula il-panasea, il-fejqan ta' kull mart. Il-bnedem ma jaqpax jimrad għaliex biex jieħdu il-glorja illi sabu dan il-fejqan. Naraw ħafna nies li l-iskop tagħhom fil-ħajja huwa li jkunu sidien ta' kumpaniji li jiswaw miljuni kbar. Isom qatt m'għandhom xeba, dejjem iridu aktar, dejjem joħolqu biex dejjem jiżdidilhom l-inkam il-flus tagħhom. U fil-fatt dak kollu li jipprova jagħmel bniedem l-iskop huwa dejjem wieħed. Li jakkwista l-glorja liħ. Dan huwa ħafna li dan huwa dak li qed jagħmlu ħafna f'din id-dinja. U għalhekk id-dinja llum qiegħda fl-istat li qiegħda il għaliex ħadd ma qed jipprova jagħmel ħiltu biex jirrestawra d-dinja biex insowwu l-ħsara li għamilna. Le, l-importanti li b'dak li nagħmel insir sinjurien, insir famusien, in-nies isaru jafu bija, ingawdijin u dejjem il-jien, dak il-famuża jien illi il-bniedem ma jistax jaħles minna l raġuni. U allura irridu naraw x'inhuma il-perspettivi rigward il-glorja fit-Tora. U ir-risposta insibuha fil-ħajja ta' Abraham. Abraham waħdu ġab il-kunċett fid-dinja ta' Alla wieħed. Alla li kien qawwi fuq kollox. Tafu li Abraham meta kien jgħix ma' missieru kien jemmen f'ħafna allat differenti, wieħed minnhom kien l-istess Alla ta' Abraham illi kien magħruf bħala El Shaddai, ma jfissirx li ma kienux jemmnu f'dan Alla, ma kienu jemmnu f'ħafna allat u wieħed minnhom kien Alla ta' Abraham. Min-naħa tiegħu Abraham għaraf li m'hemmx Alla ieħor għajr El Shaddai. U għal-naqstant narawh idaħħal dan il-kunċett ta' Alla wieħed fil-familja u fin-nies li kellu jgħixu miegħu. U dan għamlu ħafna qabel il-kmandament jienu Alla sidek ma jkollokx Alla ieħor għajri kien miktub. Tela mitwemmin politeistika Abraham, tela mitwemmin politeistika ta' missieru u naraw ħadda mitwemmin monoteista. Jiġifieri issa ma baqax bħal missieru, ma baqax jimxi wara t-talim ta' missieru, ma jemminx it-talim ta' missieru li kien jemmen f'ħafna allat differenti u kull Alla għandu xi rol speċjali fid-dinja. Imissa Abraham qed jaraf Alla wieħed li ħoloq kollox, li għandu il-kontroll ta' kollox. U għal-daqstant qed naraw l-Abraham jemmen u jafda biss f'dak l-Alla li kien jaf bħala El Shaddai. Il-fidi tiegħu kienet fih biss. U naraw allura f'dina il-paraxa, anzi nibdew mill-paraxa tal-ġimgħa l-oħra, jekk niftakru l-paraxa l-eħlaħa, naraw li Abraham jiġi meħlus mis-sistema ta' ħajja li kien jgħix fiha. Alla qallu aqbad l-affarijiet tiegħek, aqbad ħwejġek, itlaq inti u l-familja tiegħek il-barra minn dan il-pajjiż u mur fart fejn se nurik jiena. F'kelma waħda nistgħu ngħidu li allura Abraham issa twilet mill-ġdid. U allura l-istess ħaġa hawnhekk nistgħu ngħidu, nistgħu naraw li l-kunċett li persuna trid titwielet mill-ġdid huwa kunċett ludi. Mhijiex xi ħaġa illi daħħal Jaxua meta kien qed jitkellem ma' Nikodemus, nafu l-istorja ta' Nikodemus, meta Jaxua qallu li l-bniedem irid jerġa' jitwielet minn ġdid u Nikodemus qallu kif jista' bniedem jidħol f'ġuf ommu u jerġa' joħroġ. U dan huwa il-kunċett ta' twelid mill-ġdid. Abraham kien issa qiegħed jerġa' jitwielet mill-ġdid meta telaq mill-Ur tal-Kaldin, ġifieri minn ġewwa Babilonja, u mar fejn Alla kien qed jurija. Alla ħeles l-Abraham. Abraham reġa' twielet mill-ġdid u issa ġie meħlus. Madux aktar jinteressaħ kemm kien sinjur, ma jinteressax dak l-affarijiet kollha li kellu għand missieru li ma kien jonqsu xejn. Ma kienx jinteressaħ il-palazz kbir, id-dar kbira li kien jgħix fiha ma' missieru. Ma kienx aktar jinteressaħ il-ħafna allat ta' missieru. Anqas kien jinteressaħ issa aktar minn Nebukadneżar li kien is-sultan. Issa Abraham qed jisma' minn Alla biss, għaliex għax issa jemmen li hemm Alla wieħed. U allura naraw mill-paraxa
tal-ġimgħa l-oħra il-qudiem il-paraxa leħleħa il-qudiem il-ħsieb huwa biss fuq Alla el-Shaddai. Il-paraxa ta' din il-ġimgħa titkellem fuq il-kwalitajiet li kellu Abraham. Naqraw fil-fatt fuq il-kwalitajiet ta' ħniena li kellu. Mhux ta' glorja tiegħu. Il-ħniena li kien juri Abraham ma kienx jurija biex jieħu l-glorja imma biex jagħti glorja lill-Alla, biex in-nies jaraw lill-Alla fih. U permezz tal-atti tal-ħniena tiegħu, Abraham kien dawl għal din id-dinja. Permezz tal-atti ta' ħniena tiegħu kien qiegħed jipproġetta parti mill-karattru ta' Alla. Dik il-parti li tirrifletti il-kwalità ta' ħniena u ta' tjubija ta' Alla. U t-Tora tgħidilna li mhux biss kien ta' dawl, imma anke ordna u għallem lill-familja tiegħu l-istruzzjonijiet tal-Alla u għallimhom jimxu fit-triq tal-Alla. Mhux biss kienu jaraw bniedem ħanin li qed jipproġetta minnu Alla li jemmen fih permezz ta' l-atti tiegħu, tal-attitudni tiegħu, ta' dak li jagħmlu, dak li jgħid, imma anke permezz li għallimhom lill-familja tiegħu u lil dawk li kellu miegħu li ħarġu miegħu minn ġol Babilonja. Il-kelma tgħidilna li Abraham għallem lill-familja u lil dawk li ħarġu miegħu biex jimxu fit-tjubija u l-ġustizzja. U naraw allura li t-tjubija u l-ġustizzja huma wkoll parti mill-karattru ta' Alla l-Missir. U aħna bħala kredenti u anke issa nies li ngħidu li għandna il-fidi ta' Abraham, għandna naraw li nimxu fit-tjubija u bil-ġustizzja. Dawn huma l-istess affarijiet li Jaxua għalilna li aħna għandna jkollna. Dawn huma l-istess affarijiet li d-dinja għandha bżonn biex tfiq. Mela bħalma Abraham kien twajjeb u ħanin u ġust man-nies ta' madwaru għal daqstant setgħu jaraw fih il-karattru ta' Alla u permezz ta' dak li kien jagħmel Abraham seta' għall-inqas jibda jirranġa il-ħsara f'din id-dinja minn dawk ta' madwaru, hekk suppost li għandna nagħmlu aħna wkoll. Huwa biss permezz tal-ħniena li nuru ma' xulxin, huwa permezz li nkunu ġusti ma' xulxin li nistgħu nibdew insowwu din id-dinja. X'inhu l-ħsara li hawn f'din id-dinja? Ħadd ma jrid jagħti kasta ħadd, kulħadd qed jaqdef għal rasu. Qed naraw li l-imħabba qed tibred. Kulħadd laqwa li għaddejju u ma jinteressax minn ħadd ieħor. U hawnhekk fejn aħna bħala l-poplu tal-Alla irridu nuru l-ħniena, irridu nuru tjubija, irridu nuru l-ġustizzja. Irridu nkunu nies differenti, nies maqtuwa isseparati għal Alla l-Missir. Dak li ssejjaħ il-poplu tal-Alla, dak li huwa Iżrael. Iżrael huwa il-poplu maqtuħ isseparat minn nazzjonijiet l-oħra biex jaqdi lill-Alla. U hawnhekk allura tittamel id-deċiżjoni inti ma li ma nazzjon tagħmel. Illi ma Alla qed tagħżel li taqdi. Ħataqdi lill-Alla ta' Abraham, Iżak u ta' Ġakob, jew ħataqdi xi Alla li qed jinħolqu minn nies mad-dinja kollha fil-kontinenti kollha. Aħna rridu nimxu fit-triq ta' Abraham fejn tidħol il-fidi, irridu nemmnu dak li kien jemmen Abraham. Dan huwa l-mod li bih aħna bħala kredenti f'Alla l-Missir u f'Jaxua is-sid tagħna nistgħu nibdew nakkwistaw, nirrestawraw it-tikun nirrestawraw id-dinja. Jiġifieri permezz ta' tjieba tagħna u l-ġustizzja bejn xulxin. Permezz ta' dawn iż-żewġ affarijiet nistgħu nirranġaw il-ħsara li disgrazzjatament saret fid-dinja issa. Fil-fatt dan huwa dak li Jaxua għalilna f'Mattew 5 versi 14 sa 16 fejn jgħidilna hekk ara. Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixelu il-mużbieħ u jqeduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-mnara. U hekk iddawwal lil kiewl min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-mejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smawiet. Mela qed jgħidilna Jaxua bħala Abraham
Aħna rridu nkunu dawl għal din id-dinja permezz tal-emejjel tagħna, meta jaraw l-emejjel tagħna, meta jaraw it-tjubija fina, meta jaraw il-ħniena, meta jaraw li aħna nimxu bil-ġustizzja ma' kulħadd. Hemmhekk in-nies jagħtu glorja għal Jexua mhux lilna, imma lil missierkom li hu fis-smawiet. U dan kien Abraham, kien jagħmel da kollu Abraham, imma ma kienx jistenna xejn lura, imma kien jippretendi li n-nies issa jagħtu glorja lill-Alla il-Missier. Bħal Abraham aħna nipproġettaw dan id-dawl meta ngħixu ħajja ta' tjiba u ta' ġustizzja. Ejja ħalli nippruvaw nagħmlu dak kollu possibbli biex permezz tal-ħniena tagħna, permezz li napplikaw, neżerċitaw il-ġustizzja bejnietna bħal Abraham irresqu aktar nies lejn Alla ta' Abraham, Iżak u ta' Ġakob, lejn Alla ta' Iżrael. Dak il-poplu li aħna bħala kredenti nagħmlu parti minnu. U jekk aħna bħala kredenti nagħmlu parti minn Iżrael, allura irridu nimxu fil-fidi, fl-istess fidi li kellu Abraham. U ħan nitkellmu ħafna fuq il-fidi fil-paraxa, fil-porzjoni tal-paraxa li jmiss, għax il-kelma tal-Alla titkellem ħafna fuq il-fidi. Għaliex danu li Alla qed jistenna minna. Il-fidi. Il-fidi ma jfissirx li inti temmen balla. Ħafna nistaqsihom tidilhom isma' inti temmen balla jgħidlek iwa. Imma il-moment li jiffaċċjaw problema, il-moment li jkollhom xi tip ta' sitwazzjoni gravi, sitwazzjoni ħażina, taraw jaqtaw qalbhom u taraw jippruvaw jagħmlu fattihom biex jirranġaw is-sitwazzjoni, meta Alla ikun qed jiftħilhom it-triq biex isolvu dik is-soluzzjoni, imma flok jagħmlu dak li Alla qed jgħid, jagħmlu dak li huma jaħsbu li hu tajjeb, u għaldaqstant Alla inti allura qed temmen f'Alla ma m'intix temmen lill-Alla. U dan kien Abraham. Abraham kien jemmen lill-Alla f'kollox. Nafu meta qallu murħu lill-ibnek. U issagrifikaha lija. X'tgħidilna l-kelma? Abraham għam fil-għodu kmini, ġifiri anke wara li Alla qallu oqtol it-tifel, Abraham raqat mal-lejn waqt ċinkwieta u għam kmini fil-għodu biex jobdi lill-Alla. Din hija l-fidi ta' Abraham. Jekk inti għadak ma bdejtx teżerċita din il-fidi, tinkwetax. Qatt mu tard. Ibda mill-lum, pass wara pass, ġurnata wara ġurnata. Isma' Alla x'qed jgħidlek, ara Alla xi jrid minnek u għamel dak li Alla qiegħed jgħidlek. Ħanifqu f'dina il-porzjon tal-paraxa sakemm nerġgħu niltaqgħu fil-programm li jmiss f'isem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.